Eluf ta' żgħażagħ ta' bejn l-14 u l-20 sena bdew jivvjaġġaw fuq il-karozzi tal-linja mingħajr ma jħallsu tan-noll. Min din is-sena wkoll l-iskema twesset għal dawk li għandhom aktar minn 20 sena u li qed jistudjaw full-time. Din il-miżura qed issir b'investiment ta' 3,300,000 euro. Crew ta' One News tkellem bosta studenti li jattendu l-Junior College li kollha kemm huma għaluna li jagħmlu użu mis-servizz tal-linja u esprimew is-sodisfazzjon tagħhom dwar il-miżura mħabbra fil-budget għaliex permezz tagħha ħafna qed jiffrankaw parti sostanzjali mill-istipendju li qabel ridu jonfquh biex jivvjaġġaw. Naħjar għax nifrankaw ħafna flus għax niżu persons kuljum darbtej. Vera tajjeb m'għandekx għalfejn tuża l-flus tiegħek stess u tonfoq ħafna. Qatna ħafna stipendju ma tantx għandna ħafna. Allora dik tifranka fl-idea maħjadu. Żgħażagħ oħra qalulna li din il-miżura qed isibuha tajba għaliex jużaw tal-linja kuljum. Qalu li permezz tagħha qed jiffrankaw medja ta' 30 euro fil-ġimgħa. Kien qed ingawdi minna di sistema nofs stipendju għal fuq tal-linja fejn nista' nużahux fuq kodba u affarijiet oħra li għandi bżonn. Jiena studenta li nivvjaġġa kuljum naħseb li hija ħaġa tajba. Minħabba li l-vjaġġar isir frekwenti, il-fatt li jiena ma nħallas kuljum, naħseb li hija ħaġa tajba. Naħseb għana ħafna għax li kieku rridu nonfqu madwar 30 euro fix-xahar u hekk irridu noħorġu mill-istipendju kieku. Żgur li għana obja. Oħrajn qalu li din il-miżura qed tinkoraġġihom biex ikomplu jużaw dan il-mezz tat-trasport. Li jużaw it-transport ħafna naqbel li jkun free transport jiena. Jena naqbel magħha naħseb li ħafna studenti jużaw tal-linja biex imorru minn posta ieħor biex imorru l-iskola. U ovvja, il-flus importanti għall-studenti. Iżda jużawha ħafna tal-linja hija tajba nżuha b'xejn. U aħna peress li żgħażagħ niġu ħafna minn posta ieħor. Studenti oħra qalu li din l-iskema qed tħalli aktar flus fil-but tal-familji Maltin u Għawċin u qed tgħin aktar lill-istudenti biex ibiddu l-kultura tal-mod kif il-Maltin jivvjaġġaw f'pajjiżna. Tiġi għalja kieku ġifieri naħseb li tixraqilna li konna dik is-sistema. Iż-żgħażagħ jużaw ħafna tal-linja lura iktar faċli għalihom. Mingħajra nofqu ħafna flus bejn niġi hawnhekk u bejn imur iskola tal-mużika. Bejn kollox ipprivat x'imkien li nafni personalment. Għax ma jkollx għalfejn naqs nħallas għalija u hekk ma jkollx għalfejn naqs nistaqsija l-flus illum il-missieri. Fl-aħħar jiem, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch sostna li din l-iskema qed tifranka lil ġenituri milli jużaw il-vettura privata tagħhom, speċjalment f'ħinijiet fejn it-toroq tagħna ikollhom volum ta' karozzi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.